Applikazzjoni li kienet dikjarata bħala mhux kompluta għall-master plan dwar il-bini ta' sptar ġdid f'Għawdex flimkien ma' l-istrutturar tal-isptar eżistenti sparixxiet mid-database pubblika tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dan kien żvelat mill-Ġurnal The Times of Malta li fakkar fil-kontroversja li ġabet is-sħubija bejn il-Gvern u l-Privat ħalli Steward Healthcare ħadet kontroll ta' tliet sptarijiet pubbliċi. Skont il-ftehim, din il-kumpanija kellha tibni sptar ġdid f'Għawdex sa Mejju tas-sena li għaddiet fi żmien 3 snin minn meta daħal fis-seħħ il-kuntratt u l-istrutturar tal-isptar attwali sa Settembru li għadda. Madankollu, il-proċessi għadhom lura ferm, tant li l-Awtorità tal-Ippjanar neħjiet kull dettall tal-applikazzjonijiet għax huma meqjusa bħala mhux kompluta. Fil-fatt il-ġurnali kwota kelliem għall-Awtorità li qal li l-applikazzjoni lanqas biss sa qed titqies għall-monitoraġġ. Ikun biss meta ta' Steward Healthcare jippreżentaw applikazzjoni kompluta li l-applikazzjoni tibda titqies għall-monitoraġġ tal-Awtorità. Minnaħa tiegħu kelli mal-kumpanija konferma d-dewmin fil-proġett fejn iddikjara li Steward Healthcare se tibqa' taħdem il-qrib mal-Awtorità tal-Ippjanar la darba l-proġett jimxi l-quddiem. Madankollu ċaħat li l-applikazzjoni waqfet.